Fit-8 ta' Ġunju trid tingħata risposta ċara lil min qed jipprova jfixkel il-ħolqien tal-ġid tal-pajjiż. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-kandidat Laburista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Steve Lule waqt mass gathering quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun li għalih attenda l-Prim Ministru Roberta Bela. Mill-post li fissru bħala d-dar tal-Laburisti u tal-Maltin u l-Awċin kollha, Steve Lule spjega d-deċiżjoni li jrid jieħu l-poplu fl-elezzjoni li ġejja. Għażla bejn min lest li jagħmel minn kollox biex jaħtaf fil-poter u min irid ikompli jaħdem l-opportunitajiet f'dan il-pajjiż, bejn min se juża l-għodda kollha tiegħu biex jiġġieled u min juża l-politika bħala għodda biex titjieb il-kwalità tal-ħajja, bejn min irid jifret lill-familji u min se jagħti s-saħħa lill-Maltin biex nimxu l-qudiem il-kol flimkien. Steve Lule wera kif minkejja li għaddejjin minn kampanja elettorali u teżisti l-aktar oppożizzjoni distruttiva li qatra l-pajjiż fi xieren ta' snin xorta għaddej ġmielu x-xogħol. Semma l-bidriet legali li se jidħlu fis-seħħ biex il-ħaddiema kemm tal-kontrattur kif ukoll tal-post jitħallsu paga ugwali għal xogħol ugwali issa wkoll fis-settur privat. Saħħa wkoll kif l-aħbar li l-Gvern se jibda jħallas ukoll is-servizz tal-IVF fi sptarijiet privati biex ġenituri prospettivi ma jitilfux aktar ħin. Steve Lule qal li gburi li l-Partit Laburista ma jistrieħx fuq is-suċċessi iżda jkompli jaspira li jkun verżjoni aħjar tiegħu nnifsu u għalhekk fit-8 ta' Ġunju kulħadd għandu joħroġ jivvota. Intkom lesti li jerġa' jkollkom il-David Casa li jkompli jiddikjara gwerra kontra Malta, lesti li tħalluh u tuħu l-fiduċja tagħkom intkom. Lesti li tagħtu l-fiduċja lil xi ħadd bħal Peter Aġus illi jikteb lill-Kummissjoni Ewropea biex jaqta' l-fondi lejn pajjiżna. Lesti li tagħtu l-possibilità li ħaddieħor jerġa' jagħmel 5 snin bħal ma għamel u jivvota 14-il darba ħbib tiegħi. 14-il darba kontra Malta tiegħi u Malta tiegħek għax jien m'iniex lest li ntihom ċans wieħed. Il-Prim Ministru Roberta Bela fl-intervent li għamel fisser li Steve Lule bħala politiku mimli idejat għal ġid tal-Maltin u l-Awċin. Għal Steve Lule daħal fil-politika raġunijiet tajba u li ma kellux bżonn il-politika biex ikun ta' suċċess. Iżda meta Steve Lule għamel l-għażla bat messaġġ li lesti kontribwixxi għal Malta u għawdex bil-ħiliet u l-entużjażmu tiegħu.